Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li fil-ġimgħat li ġejjin is-settur privat se jingħata sinjal ċar mill-gvern li mhux se jaċċetta sitwazzjonijiet fejn fil-qasam tar-rimi tal-kostruzzjoni ħadd ma jieħu responsabilità tiegħu. F'kumment il-ġurnalisti fit-tmiem laqgħa tal-kabinett, Dr. Muscat qal is-settur privat għandu jerfa' responsabilità għar-rimi tal-iskart tal-kostruzzjoni. Li jfisser ukoll aħna tajna l-inċentivi biex tariffi f'dan il-qasam ikunu reachable, ikunu miftuħin għal kulħadd. Jekk dan mhux ħajsir ħankun qed nieħdu l-miżuri aħna bħala gvern biex naraw li il-rimi tal-iskart tal-kostruzzjoni isir b'mod li jkun iktar organizzat. Dr. Muscat sostna li l-iskart tal-kostruzzjoni huwa riżorsa u sostna li l-gvern qiegħed jistudja bosta żlied dwar ir-reklamazzjoni tal-art. Huwa rrefera għal żona fil-baħar li kienet tintuża r-rimi tal-iskart sa minn żmien l-Ingliżi. Qed naraw nirrevalwaw din l-area on the environmental sustainability of doing such a thing. Għalija di mhijiex l-option preferita tiegħi, imma it's an option li ntużat kienet tintuża sa ftit ta' snin ilu u Huwa żied jgħid li r-reklamazzjoni tal-art kienet parti mill-viżjoni tal-gvern fl-2013. Meta ngħidu reclamation, in-nies xi kultant issa qegħdin jaħsbu li jistna nibnu xi gżira u nittellaw skyscraper fuq dejn il-gżira. Mhux dak. Ma jekk għandek żoni fejn inti tista' tiftaħ lilin toħloq promenades ġodda. Dak huwa t-tip ta' land reclamation qegħdin naraw, mhux qegħdin naraw land reclamation li inti tagħmel binjiet ġodda, imma jekk toħloq promenades ġodda tista' toħloq ċertu tip ta' ftuħ. Hemm idea iva ta' proġetti industrijali li jistgħu jsiru, kien hemm idea ta' gżira artifiċjali tista' tinħoloq barra il-pajjiż fejn hemmhekk jiġu relokati industri li ħamġu. Naħseb li huwa avventurus ħafna, ma għandna neskluduha jekk tkun feasible jien ngħid li ma għandna neskludu xejn. Il-Prim Ministru sostna li jara fattibbli hija reklamazzjoni tal-art li testendi max-xatt bħalma ġara fil-passat fil-Marsa, l-Imsida u l-Freeport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.